Kuraġġ, it-titlu ta' kunċert ispirat minn stejjer ta' persuni li ssiltu mal-mard. Intażel dan it-titlu għaliex fih il-kelma kura u raġġ. Kura bħal dik li tagħti il-Community Chest Fund u raġġ ta' tama fejn hemm il-mard. Kif spjega l-koproduttur u direttur mużikali Daniel Kawki. Kuraġġ huwa bbażat fuq stejjer vera, stejjer tal-pazjenti vera, aħna ltqajna mal-pazjenti rajna x'talenti għandhom lil min jixtiequ jiddedikaw xi ħaġa u fejn sfortunatament l-istorja spiċċat ħażin, x'tribute jixtiequ jiddedikaw. Il-President Miriam Spiteri de Bono għalet li minkejja n-niket li jġib miegħu il-mard, wieħed irid jipprova jħares din il-pożittiv u lejn il-fejqan li huwa possibbli. Qalet li l-post fejn se jittella l-kunċert intażel apposta it-Teatru Salesian, teatru żgħir fil-komunità. Il-marit fil-komunità ikun u jkun qed isofri l-mard. Familta wkoll. U għandna parti li nagħtu l-flus. Inżommu quddiem għajnejna li hemm affarijiet oħra li ma jiswewx flus, right? Bħal li inti tkellem il-dak li jkun li ssib ħin anke mill-ħin tiegħek u tara għandhom bżonn xi ħaġa għaliex kollox jgħin. U l-għajnuna psikoloġika hija importanti ħafna. Irridu naħsbu li jekk qed nikkombattu l-marda, ser nikkombattuha biex nirbħu. U hemm bżonn kulħadd. Bis-sem ta' diversi personalitajiet Maltin, il-kunċert ser ikun sorsa biex ikomplu jinġabru l-fondi għal Community Chest Fund għaliex kif spjegat Sina Buġejja, chairperson ta' din l-entità, il-flus qatt ma huma biżżejjed tat-talbiet li jkollhom u li dejjem jiżdiedu. Il-kunċert se jittella fit-8 u fl-10 ta' Novembru.